Il-wrestling huwa vast ħafna, xi ħaġa interessak żgur. Issa jekk toġbokx l-action fir-ring, toġbokx id-drama, toġbokx il-karatteri, toġbokx il-crowd interaction bejn wrestlers u l-crowd, tifhem. Xi ħaġa ħajoġbok żgur. So you have to just give it a try, tipo tiġi tgħid forsi mhix ma tinteressakx. Tgħid ma importanti, ma 100% la tmur id-dar sodisfatt. Vera. Kull ma għamilna shows dejjem kellna reviews tajbin ħafna u n-nies dejjem jgħidulna it wasn't what I expected. Tipo speċjalment xi nies li ma jsegwux l-events, aw ma jsegwux il-wrestling, jgħidlu man, it wasn't what I expected. I had so much fun u hekk. Alright, fil-bidu forsi jqogħdu akwiti, imma mbagħad ma jibdew jisimgħu n-nies l-oħra, you get in the crowd, joħorġu l-karattru tagħhom, jibdew jgħajru jew hekk. U you get surprised, għax tipo you get that reaction from someone who's li m'għandux qabel ma kellux interess fl-isport. Jiena li rajt meta ġejt għal waħda mill-attivitajiet tiegħek kien hemm impenn vera kbir minn kulħadd biex ix-show jibqa' kredibbli il-ħin kollu spiex u jibqa' immersiv il-ħin kollu. Tu dak il-punt meta l-ewwel darba li rajt ir-wrestling live bdejt ninduna x'livell ta' atletiċiżmu biex inkun sinċir, mhux kollha kellkom, kien hemm menti u kien hemm xi tliet oħra li kienu fakkemm impressjonanti. Niftar kien hemm żewġ Ungeriżi minn għalih. U dik kienet vera impressjonanti. Tri kien hemm buzz, jiġri inti għandek element ta' ċirku, niftakar li kien hemm pereżempju, kien hemm grupp ta' xi 10 żgħażagħ li dejjem jappoġġjaw il-ħil li jiġi l-villan. U ma jkunu. Naturalment. Nsalli l-ommenaw dejjem jiġu s-supportjawna ġifieri. U ma jkunu speċta kważi parti mix-show, għalkemm mhumiex wrestlers, isiru parti mix-show. Xu ma jibdew jiddejqu żomm kulħadd daw, għax inti speċta dal-villan, kulħadd jobgħod il-villan, imma daw l-għaxxa ta' ostja jħobbu. U inti tispiċċa mbagħad. Toffendi l-dawk, taf kif? U inti waħda tħossok parti mid-drama u mill-konflitt. Dak li għandek wrestling man differenti minn other sports u contact sports, il-crowd is part of the event. Mela, tlaqna?